31 program li għanna fit-mim il-ġimma bejn il-lum il-sibt u għada il-ħat live fuq TVM2 il-sibt 22 il-lum u għada il-ħat 23 ta' april kampjonat li għat jersaq li l-axħar partit tijaw bil-Quasi Champions Hibernian sikunu flazzjoni fil-partit issima propju l-ħat għawek fil-Stadium Nazjonali kontra Birkirkara tuqat li għadna kem segwejna l-Balzani komplu bil-mixja taħħom jelbul tarxim bl-skorta tlieta bxejn u s-sajmis il-konfront. Flazzjoni il-dawk li għadhom il-Champions Renjanti Valletta illi għandhom impenn delikat insidjus kontra tim illi fil-verità għadu qed ifittex l-ewwel rebħa kontriħda l-istaġuni tirreferu għat-tim ta' St. Andrews wara żewġ dros fil-round ta' qabel propju bejn dawn iż-żewġ timiet darba xejn u darba oħra wieħed b'wieħed. Naturalment illum Valletta ħajkunu qed ifittxu t-tlet punti biex ovvjament iżommu l-pass maż-żewġ timiet ta' fuqhom għalkemm naturalment issa t-tamiet huma ferm remoti illi iżommu l-kampjonat, iżommu t-titul li rebħu l-istaġun. Li għadda madan ukoll ovvjament Valletta jridu rebħa għal moral u anka biex jassiguraw postum ukoll bħal mamlu Balzan aktar qabel illum minn post fl-Ewropa, post fil-UEFA Europa League l-istaġun illi ġej. Il-ħruġ tal-plejers hawnhekk qed naraw l-uffiċjali tal-partita referi Stefan Paċċe, l-assistenti Semi Attart u Pola Pap, partita wkoll fiha hawn inklużi wkoll assistenti addizzjonali tagħmaw f'kontroll u awguri għal kontroll tajjeb ukoll minnhom. Propju f'dawn id-9 minuta wara n-noqqasijiet jew żbalji li rajna mill-assistenti addizzjonali fl-aħħar partiti fl-aħħar ġimgħat, inkluż anke l-logħba tal-ġimgħa li għaddiet id-dro spettakolari 3-3 li kellna propju s-sibt li għadha bejn Valletta u Birkirkara, dawn huma llum Fjodor Żammit l-assistenti addizzjonali u anke Darko Stankovic. L-ewwel kommenti hekk kif dalwaqt naraw il-lineup sa żewġ timiet. Mant Xavier Darmanin, il-kommentatur tekniku, il-serata tajba Xavier l-ewwel kommenti tiegħek. Ija, eżattament hija partita ngħidu hekk delikata t-tim ta' Valletta tal-fatt li huma f'dan l-istaġun għadhom ma ħadux rebħa t-tim ta' St. Andrews, tim li huwa verament organizzat, tim li tuħu pjaċir taraħ jilab, diversi żgħażagħ interessanti, anke dawk li huma barranin għalkemm għadhom feta żgħira, però huma barranin interessanti u żgur ħa nisimgħu ħafna iktar fuqhom. Però naħseb it-tim ta' Valletta jridu jippruvaw jagħmlu kif għamlu fl-istess. L-logħba ta' qabilhom biex ikomplu wkoll jittamaw ukoll, jaspiraw ukoll għalkemm it-tim tal-ħibs għandu dak il-punt vantaġġ però żgur sakemm il-matematika tiqpem hekk kemm it-tim ta' Valletta kif ukoll it-tim ta' Balzan kif għamlu qabel rebħu it-tim ta' Tħarxin li proprju kienu wkoll għall-ewwel darba f'dan l-istaġun li rebħulhom it-tim ta' Tħarxin, però t-tim ta' Valletta jridu jifittxu l-ewwel rebħa kontra t-tim ta' St. Andrews. Formazzjonijiet Viola ħajbdew bil-formazzjoni ta' Jay Gallia bejn Lastien Penny Beltre, Felix Udo, Dale Camilleri, Bon. Ċennenat Belaċevic, Aidan Friġiri, Ziga Kastrevek, Ivan Paz, il-Captain Joseph Farrugia, Carlo Kessinovic, Fulbank, Fel-Coach, Danilo Doncic, Kerenin Uoko, Jacob Walker, Liam Greg, Godwin McKay, Ryan Darmanin, Duncan Formosa u anke il-player Marcus Grima. Dini għal-formazzjoni ta' Valletta bej l-last il-goalkeeper mill-Lituania. Dżukas Bartkus, mbagħad il-Captain Jonathan Caruana, Rain Camilleri, Santiago Malano, Luke Montebello, Jean Bolch, Claudio Pani, Leandro Aguirre, Massimiliano Velasco, Valdo Allinio u Romeo Romau. Sostituti għal coach Paolo Zamita dispożizzjoni tiegħu insibu lil Michael Mifsud, Rodrik Briffa, il-goalkeeper ta' riserva Nicky Vellar, Sil Fennek, Sean Dimek, Llewellyn Cremona u Nicolas Pulise. Mela, għawek naraw il-bidu tal-partita minn hawn u ftit tal-ħin ieħor, dan huwa il-referista Stefan Paċċ, wieħed mill-referis meqjusa ġodda wkoll dal-istaġun fl-ogħla diviżjoni, wieħed mill-referis elit ħa ngħidu hekk fil-kampjonat BOV Premier u għawek il-bidu tal-partita. Kif għedna diġà żewġ timijiet, St. Andrews li naturalment moħħom mistriħa minn kull biża tar-relegazzjoni ilhom fil-fatt. Salvi mixja pożittiva staġun mill-aqwa għal dan it-tim. Klabb relattivament żgħir, però b'ambizzjonijiet kbar li tella u jitproduċi li jintroduċi wkoll numru ta' żgħażagħ interessanti kif wara kollox għamel dan l-istaġun. St. Andrews li
jittamaw li f'dil partita jirkupraw mit-telfa li kellhom il-ġimgħa li għaddiet f'partita pjuttost diskussa wkoll fit-telfa tnejbuħet kontra tim ta' Balzan kif semmejna diġà fil-bidu ta' dan il-kommentarju Valletta. Li jittamaw wkoll li jirritornaw lura qarreb wara draw 3-3 li frankament ma sewa xejn għalihom id-draw. Sewa biss biex żamm il-Birkirkara l-istess distak ta' punti minn magħhom bejn it-tielet u r-raba post 3-3 il-ġimgħa li għaddiet. Valletta mill-ewwel bil-corner minnaħa tagħhom mill-ewwel juru ċari l-intenzjoni tagħhom l-ewwel sekondi ta' din il-partita l-corner ħajkun mogħti minnaħa ta' Leandro Aguirre. Għal-injoz markat fuq it-tieni l-asta, però il-kontroll tiegħu jkun ħażinu allura. Saint Andrews jistgħu joħorġu b'kontrattakk veloċi minnha tagħhom hawnhekk interessanti ballun li qassam lejn Ivan Paz il-żagħżugħ talent Aiden Jake Frigieri jagħti lura lejn Enni Pena Beltre il-cross. Jerġa' ballum saqaj Leandro Aguirre li rkupra l-pożizzjoni tiegħu, pożizzjoni laterali fid-difiża tat-tim ta' Valletta, ballun imur barra. Eżattament wara dak il-corner mirbuħ mit-tim ta' Valletta hemmhekk rajna azzjoni verament tajba bit-tranzizzjoni pożittiva min-naħa tat-tim ta' St. Andrews, veloċi ferm fejn rajna lil Paz hemmhekk fuq in-naħa l-eminija b'ġirja tajba tista' tgħid kien kważi bbita lid-difensur, però hemmhekk kien hemm il-midfielder li qed jilgħab bħala midfielder Romeo Romau li rkupra kollox u evita l-periklu kollha. Tim ta' Valletta. Bil-kwiet għal din il-partita, ballum saqajn il-plejers ta' St. Andrews, permezz ta' Belacevic, jagħti lura fuq Bongwan. Dan huwa Carlo Kesinovic, javvanza bil-ballun, idawru l-ballun tajjeb hawnhekk il-plejers ta' tim ta' St. Andrews. Fil-bidu ta' din il-partita. Fakkarkom li qabel daw il-lobiet minn dan ir-round il-wetu 30 program tal-kampjonat, 3 lobiet għal kull tim biex jintemm il-kampjonat ovvjament. Għandek żewġ lobiet li diġà spiċċaw u allura ħan inkludu dawn iż-żewġ partiti wkoll fil-klassifika parzjali kif tinsab. Qabel bdiet din il-partita Hiberians jibqgħu x-xamplat l-ewwel b'65 punt, Balzan issa temporanjament jitilgħu 2 punti biss taħt il-leaders b'63, Valletta bdew il-partita b'59 punt, Birkirkara 55 għandhom pratikament l-ebda problemi wkoll jistgħu jitilfu r-raba' post. Floriana bid-dro tal-lum jitilgħu għal 51 punt kif tagħmel differenza wkoll il-klassifika tagħha wara dro kontra Gżira United Sliema b'45. St. Andrews bdew il-partita b'34 punt tax Rainbows. Issa jinqabżu minn Gżira, Gżira 33 tarxin jibqgħu b'32 punt, ħamlu Spartans issa salvi ovvjament wara li tnaqsu l-5 punt il-bieraħ minħabba raġunijiet disċiplinari wkoll il-mosta mingħajr ma labu ħamlu Spartans ser ħorashom minn postom fil-Premier l-istaġuni li ġej li għandhom 29 punt. Mosta mit-22 punt illi bdew bihom fuq il-pitch il-bieraħ filgħodu niżlu issa 17 ovvjament wara l-azzjonijiet fil-konfront tagħhom, Pembroke Atleta jibqgħu l-aħħar post żewġ punti taħt Mosta b'15 il punt. Pallun għall-arboħ rekuprat minnaħa ta' St. Andrews permezz tal-kapten Joseph Farrugia jagħti lejn il-veloċi Aiden Frigieri, ballun ħażin hemmhekk minnaħa ta' l-ex-plejer ta' Sliema Wanderers u allura jirkupraw mingħajr diffikultà tim ta' Valletta li għall-arboħ għandhom nieqes qed jiskonta partita oħra sospensjoni Steve Borge mill-tlieta illi weħel wara tkeċċija tiegħu fl-aħħar tal-partita fl-aħħar tar-rebħa kontra Hiberians b'rebħa immaterializzata propju bil-gol tiegħu stess fl-aħħar momenti tal-partita u ċenna Kallistus ukoll nieqes għat-tim tal-coach Paul Zammit. Ballun għall-arboħra f'saqajn il-plejers tat-tim ta' Valletta permezz ta' Alinjo jirkupraw temporanjament it-tim ta' St. Andrews, ballun f'saqaj Velasco.
Tim ta' Valletta mill-ewwel qed juri l-intenzjoni tiegħu jidher li qed jilgħab bil-formazzjoni tattika ta' 4-2-1-3 fejn ħafna drabi trasformaw ruhom għal 4-2-4 fejn Malan huwa dak il-plejer li jkun bejn il-midfielders u l-attakk, plejer li attakka tajb l-ispazju, jaf jagħmel ħafna bil-ballun huwa plejer interessanti ferm u żgur bla dubju jkun hemmhekk ta' support flimkien viċin fuq in-naħa xellugija ta' Montebello n-naħa l-oħra fuq in-naħa tal-emin qed naraw ukoll il-plejer Velasco wkoll qed ikun ukoll anke fil-pożizzjoni ċentrali. Li jolterna tajab ħafna hemmhekk u żgur bla dubju dawn il-plejer se tħallu wkoll l-marka tagħhom fl-attakk tat-tim ta' Valletta. Lopu jaf kif għadu għaddew biss 6 minuti minn din il-partita l-ebda gowl sesa f'dan il-konfront qudiem tendenza ferm f'qira ta' spettaturi hawnhekk aktar tard inkunu nafu l-attendenza. Eżatt ukoll tal-spettaturi propju li għaw isegwu dawn il-żewġ partiti aktar tard ukoll propju li ngħaddu mal-touchline il-kollega tagħna wkoll Mirana Aġuż Silvio illi xin naturalment ikolla l-ewwel kommenti minn naħa tagħha tista' bla dubju ta' xejn tintervjeni wkoll tgħidilna il-manuvri jew x'ikun għaddej propju viċin il-bank tas-sostituti. Ballun sa' Jonathan Caruana passaġġ ħażin hemmhekk errati kod l-captain tat-tim ta' Valletta jerġa' jieħdu Ħsejn Andrews din id-darba jkun il-plejer Belačević. Dawru l-lob. Ballun sa'jn Dale Camilleri. Lejben appena Beltre. U għal-trowin għat-tim ta' St. Andrews li ser jiġi moti minn naħa ta' Camilleri. Tim ta' St. Andrews qed jipprova jfolla ħafna iktar id-dipartiment ta' nofs il-ground fejn qed narahom qed jilagħbu bil-formazzjoni tattika ta' 3-4-2-1 l-propju wkoll dawk it-tnejn fejn il-plejer Aiden Friġġieri huwa plejer li huwa ta' movement ħafna jinżel ħafna iktar fil-font in-naħa l-oħra pazz fuq in-naħa l-eminija fejn jagħmel l-istess palu u ovvjament il-plejer Castrevec hemmhekk li huwa l-punta fissa. Però bla dubju kien hemm ħafna support min-naħa tan-naħa l-eminija plejer interessanti ferm li qed naraw propju bil-ballum Beltre hemmhekk li huwa plejer ta' movement ħafna jagħmel ħafna xogħol li kemm fid-dipartiment tad-difiża kif ukoll f'dak li huwa attakku. Ħafna drabi wkoll jgħin iktar il-sħabu biex jifformaw ruhom ukoll għall-ħamsa 4-1. Min-naħa l-oħra wkoll hemm il-plejer Felix Udoh fejn huwa plejer ukoll ta' ċertu movement u żgur dawn iż-żewġ plejers laterali qed usaħħa ħafna t-tim ta' St. Andrews. Attenzjoni hawnhekk, ballun perikolus hemmhekk min-naħa tal-plejer Malano għat-tim ta' Valletta, però l-passaġġ tiegħu jkun ħażin jirkupraw mingħajr diffikultà il-plejers ta' St. Andrews permezz ta' Camilleri li kellu staġun tajjeb ukoll, għamel titjib konsiderevoli ukoll dal-istaġun, mejjun ukoll mill-gwida tal-coach Danilo Doncic jerba' hemmhekk il-fawl ukoll, istess Dale Camilleri, parti ukoll mill-aħħar skwadra provizorja beta tim nazzjonali u hawnhekk id-direzzjoni terġa' tagħtina wkoll ir-repetizzjoni tal-kuntatt li kien hemm bejn Alinjo u l-attakkant tat-tim ta' St. Andrews ka' Castrevec il- referi mill-ewwel Stefan Paċ illi saffar waqaf il-lob biex ordna fawl fil-li kick għat-tim ta' St. Andrews. Iva eżattament kif ikont qed tgħid fuq Dale Camilleri plejer li ħalla l-impatt tiegħu l-marka tiegħu wkoll fid-dipartiment ta' nofs il-ground mat-tim ta' St. Andrews. Illum qed nirawh jilgħab f'pożizzjoni differenti qiegħed iktar fid-diviża hemmhekk qed jifforma parti ma' tlieta ta' wara flimkien ma' ċe kif ukoll Belačević hemmhekk illi żgur bla dubju dawn il-plejers ukoll jistgħu jkunu ta' kolonna wkoll fid-diviża tat-tim ta' St. Andrews. Mela, l-ewwel kummenti, 10 minuti fuq l-arloġġ, pratikament minn fuq għadna ma rajna xejn din il-partita, sa issa partita tipika tal-aħħar tal-istaġun bejn dawn iż-żewġ naħat. L-ewwel kummenti, l-serata tajba wkoll l-ewwel kummenti minn fuq touchline, Mirana Aġuż Silvio nsellimlek. Iva Rodni, nsellem lilek u l-sejver telespettaturi kollha ta' TVM2 palma qed tinti f'dawn l-ewwel 10 minuti ftit li xejn rajna azzjonijiet anke minnaħa ta' żewġ
żewġ bankini ftit li xejn huma l-istruzzjonijiet sissa minnha ta' żewġ coaches. Forsi qed jirrimarka l-attendenza f'qira anke minnha tal-parti ta' Ribelti. Ekku fil-fatt konna nikkummentaw dwar aktar qabel ukoll il-realtà hija dik li inutli tittama' l-matematika għadha tħallik tittama', però ovvjament ir-realtà hija illi Valletta tamiet illi iżommu l-kampjonat illi rebħu l-istaġun bl-aktar mod meritat l-istaġun li għadda huma minimi ferm jekk mhux. Hemmhekk jiskurjaw it-tim ta' St. Andrews jidher li kien autogol. Niċċekjaw u naraw permezz ta' repetizzjoni wkoll l-azzjoni tajba minn fuq nagħta l-emin. Azzjoni tajba ħafna. Ena Pena Beltre u hawnhekk naraw il-gowl minn hawn u ftit ieħor nikkonfermu kienx awtogol jew lesej. Kienet azzjoni tajba għandu d-dubju jekk kienx awtogol għax kien hemm Maiden Jake Friġieri fej daħal verament tajjeb dan ikkombina ħafna tajjeb minn dunaqat mat-tim ta' St. Andrews naħseb kienet muva għalija anke dan l-istess plejer u anke l-klabb li akkwistah, però l-plejer bin-numru 2 Pena Beltre huwa plejer interessanti hemmhekk fejn għamel ġirja tajba wara wkoll innexxilu jibbiti għall-avversarju hemm hekk eħe proprju kienet għadni minix ċert ġifieri. Ekkien on goal naħseb kien. Għadni minix ċert l-ebda ngolatura li tatna d-direzzjoni ma tikkonvinċini. Però kienet azzjoni tajba. Kienet azzjoni tajba. Andrews żgur Aiden anke bil-movimenti tiegħu jekk forsi ma kienx hu li miss il-ballun żgur għamel ħsara biżejjed biex ukoll ġab f'paniku d-difiża u fl-istess goalkeeper Barktus hemmhekk biex tefa' tim ta' St. Andrews fil-vantaġġ. Għalkemm forsi ftit rajnihom fl-attakk it-tim ta' St. Andrews, però kull darba li bdew jippruvaw joperaw bil-kontrattakk dejjem irnexxilhom jaslu lejn il-lasta jew kien la saħansitra fil-kaxxa tal-goalkeeper Barktus. Eni Pena Beltre plejer ieħor li qed ikollu staġun mill-aqwa wkoll, għalkemm plejer fid-difiża wkoll huwa plejer avventurus, javvanza meta jkun hemm bżonn ukoll meta jsib l-ispazju wkoll għat-tim tiegħu wieħed minn dawk il-difensuri laterali moderni ħan sejħulu hekk li mhux biss jiddefendi iżda kapaċi jsib l-ispazju jattakka jiskurja gowls bih kif għamel da' season ukoll dak il-kapolavur min jiftakar l-ewwel round ukoll fir-rebħa tal-Viola tilab xejn fuq Sliema Wanderers u anke jagħmel azzjonijiet bħal Madu kif għamel illi wieħed tatri ukoll għal vantaġġ f'din partita għat-tim ta' St. Andrews. Eżattament il-plejers laterali fil-logħba moderna tal-futbol illum huma jaffettwaw ħafna wara għalihom hekk fil-kampjonat Malti il-plejers kollha jilagħbu fuq il-faxex laterali speċjalment meta jkunu fil-vena huma jkunu verament ikkonċentrati fuq dak li qed jagħmlu żgur iħallu impatt mat-tim tagħhom. Xejn inqas minn dan l-istess plejer Pena Beltre li żgur ħalla l-marka tiegħu mat-tim ta' St. Andrews, plejer żgur li nemmen li diversi timijiet ukoll xi ħdu għajnejh fuqhom, però żgur tim ta' St. Andrews irid jagħmel minn kollox biex dan il-plejer jipprova jżommu miegħu u jkomplu jibbildja ma dan it-tim żagħżugħ li għandhom tim interessanti li żgur jekk jaħdmu bil-aqal għandhom ħafna iktar affarijiet sbieħ naħseb jiena fil-futur dan l-istess tim. Naturalment naraw se tkun ir-reazzjoni tat-tim ta' Valletta propju għal dak il-gowl hekk isaħu Biret li huma sofru propju fl-10 minuta jitlejna hawnhekk fl-attakk il-Captain Jonathan Caruana. Naturalment noti t-osservazzjoni wkoll dwar il-partita, xi ħaġa li pratikament insemmu regolarment, ġifieri mhux ġdida, però nsemmuha wkoll parti mill-kronaka waqt li naraw hawnhekk azzjoni oħra, kulħadd jaf Danilo Doncic, wieħed mill-aktar coaches meqjusa wkoll fil-futbol Malti, sa ċertu punt emozzjonanti wkoll logħba bħal di għalih nafu ovvjament is-suċċessi fid-disajnijiet li Danilo Doncic kellu wkoll bil-flok ta' Valletta. Naturalment illum fil-rwol tiegħu ta' coach qed iħall impatt u ovvjament parti mis-suċċess ukoll ta' dan l-istaġuni li kellhom St. Andrews wara ovvjament dak il-li bedaħ il-predeċessur tiegħu Jose Borg bla dubju ta' xejn u aktar qabel wejn attar bla dubju Danilo Doncic komplaj tejjeb ovvjament issallum il-ġurnata anka bil-format differenti b'kampjonat estiż b'aktar timijiet l-istaġuni li ġej prattikament f'temp ta' sentejn li ta' St. Andrews saburuhom stabiliti, tim stabiliti ukoll fl-ogħla diviżjoni fil-futbol Malti. Iwe, ovvjament kulħadd jaf il-kapaċità ta' Danilo Doncic kif qed tajjeb inti Jose Borg kif ukoll anke l-istess Wayne Attar, però meta tkun qed taħdem ma' klamm bħal ta' St. Andrews f'ambjent verament. Attenzjoni hawnhekk għal dilazzjoni hawnhekk Luke Montebello fil-kaxxa jagħti lura lejn Leandro Aguirre l-cross bħal dejjem insidjuża hawnhekk bil-xelluk ta' dan il-barran interessanti hemmhekk iżda ballun barra. Tkun tista' taħdem iktar faċli meta għandek żgħażagħ li għandhom l-attitudni tajba, allura tkun ħafna iktar faċli wkoll lemma kien f'pożizzjoni regolari hemmhekk naraw forsi direzzjoni terġatina wkoll forsi għal darb'oħra ngolatura tal-gowl u hawnhekk qed nerġgħu naraw. Nerġgħu naraw ovvjament kull ma rridu kemm nikkonferm
nifferma u forsi waqfilna, le, ma kienx autogol, ma kienx on goal, kienet ta' Aiden Fitzgerald, u gol tajjeb hemmhekk minna ħadd dan it-talent żagħżugħ proset Aiden Jake, illi bil-gol tiegħu fl-10 minuta poġġa lit-tim ta' St. Andrews fil-vantaġġ. Aiden Fitzgerald, illi kif nafu ingħaqad mat-tim ta' St. Andrews mant il-Girins Lima Wanderers propju f'Jannar, illi għadda plejer illi għadu irrid jagħlaq l-età ta' 17-il sena propju il-ġimgħa d-dieħla Aiden Fitzgerald jagħlaq 19-il sena. Il-ġimgħa d-dieħla jkollu l-birthday u allura plejer żagħżugħ ta' 18-il sena għadu jrid jagħlaq 19 u bla dubju xejn huwa talent illi żgur St. Andrews għamlu investiment qawwi bl-akwist tiegħu propju ftit tax-xhur ilu. Azzjoni oħra hemmhekk għal darba oħra perikoluża veloċi jsibu l-ispazju hemmhekk il-plejers offensivi tat-tim ta' St. Andrews iku Kastrevek finalment id-difiża ftit ta' fannu kol ftit taħt pressjoni u kol id-difiża ta' Valletta jinnexxiela teħles il-periklu u allura corner hawnhekk għat-tim ta' St. Andrews. Ja, kull darba li jaqbdu l-ballun it-tim ta' St. Andrews dejjem jafu x'jagħmlu bih qed jiddjalogaw tajjeb ħafna l-plejers bejniethom hemmhekk speċjalment Aiden Jake Fitzgerald kif ukoll l-istess spazz u żgur qed jitfu f'diffikultà id-difiża Beltija. Il-corner mogħti ovvjament mfix kelle xiftit mixxemx, però xorta waħda jnexxu li jaħsa fil-ballun hemmhekk il-goalkeeper Bart Kuss, il-goalkeeper ta' Valletta jagħti mill-ewwel fuq Romaw jippruva joħorġu b'azzjoni veloċi il-plejers tat-tim ta' Valletta. Valletta li kif kont qed ngħidu kif anke qalet Mirana wkoll tendenza f'qira minaħa ta' supporters tagħhom, apparti l-fatt li l-partita tinsab live fuq TVM2, però naturalment il-realtà hija dik li hi mit-tagħmit kważi sfaxxawha lkollox illi jżommu l-kampjonat it-titlu li rebħu l-istaġuni li għadha. U anke forsi wkoll anke minn l-atta players wara kollox qegħdin fi żvantaġġ jista' jkun, ma nafx forsi l-kummenti tiegħek Xavier, jista' jkun forsi l-players dimotivati minħabba l-fatt li kien hemm it-target tat-tielet post li kien hemm it-tret it-tedida Birkirkara u kif nafu bl-aħbar li ovvjament ħriġna l-bieraħ dwar Birkirkara li ma jingħataw il-liċenzja ta' UEFA allura awtomatikament qabel labu Valletta kważi kważi prattikament waqt naraw dilazzjoni x-xuttol li hemmhekk kważi kważi serħu rashom qabel labu minn post fl-Ewropa u mit-tielet post fil-klassifika jekk mhux it-tieni aktar tard ovvjament qabel jintemm il-kampjonat. Iva, dak ma jiġustifikax imma dak kollu jiena neqpa nemmen li jekk dejjem għand is-support ikun verament iħobb it-tim dejjem għandu jkun wara t-tim, dak sfortunatament huwa l-futbol Malti ħafna drabi is-support jitla' meta t-tim ikun ħajerbaħ xi ħaġa u għalhekk neqpa' ngħid li ground palmu għall-ground ta' qali għalhekk huwa verament kbir għall-kampjonat Malti u anke għall-istess support Malti li ħafna drabi jkun wara t-tim meta t-tim ikun ħajġib is-suċċess. Tajjeb, mela, waqt li naraw il-partit ovvjament ninsabu live u allura f'diversi stadium oħra u Malta jkunu għaddejjin naturalment partiti oħrajn. Mhux biss mill-Premier kif ħana ġurnata komminaw nuftit ieħor, però għadhom kemm ikkonfermaw li illi issa l-konfermaw ukoll illi Nashar Lions ingħaqdu mal-Li Athletic fil-Premier l-istaġun li ġej naf li kellhom il-logħba ma' Sirens u hawnhekk nifirħu wkoll mill-ewwel li tim ta' Nashar Lions kif wara kollox nifirħu li tim ta' Li Athletic li propju l-bieraħ bir-rebħa fuq Mars 4-2. Kien l-ewwel tim li ġi promossa għall-Kampjonat Premier u anka Nashar Lions isegwhom nistennew x'ħajamlu Senglia Athletic propju meta jkunu fl-azzjoni nhar it-tnejn għal darba oħra tim li issa huwa l-aktar favorit wara Nashar u li hija li jingħaqad magħhom propju bħala wieħed mit-timijiet promossi fil-Premier. Għall-ewwel darba kampjonat bi ovvi Premier b'14 il tim mill-istaġun illi ġej. Ballun ta' għajn l-awtur tal-gowl li sa issa qed jiddeċiedi l-partita. Passaċ ħażin hemmhekk, Jean Borch li ruol difensiv propju għall-partita tal-lum juħu post kif qed tilkom is-sospiż Steve Borch, plejer li wkoll kien fost dawk l-aktar żgħażagħ fost il-pożittiv li kellna propju dal-istaġun li wasal biex jintemm fil-futbol Malti l-ħafna żgħażagħ ta' talent li propju qed naraw telajn u jiksbu aktar esperjenza l-istess Aiden Fitzgerald rajn hi skorja dan Jean Borch u ovvjament għadha wkoll waqt kontrattak biex ovvjament nagħmlu riklam ħalli t-telespettaturi anke jseguna ħajkonna tnejn minn fost l-akbar talent li għandna fil-futbol Malti bħalissa u żewġ kontendenti nispera ma jġildux fl-istudja u żewġ kontendenti issa li qed jqorbu wkoll is-serata tal-premjazzjonijiet bħal MFA Awards u l-MFPA Awards kontendenti kbar fil-fema tiegħi li jerbħu l-unur ta' jew l-ewwel ta' żagħżugħ tas-sena għadha magħna miegħu ma Xavier se jkun hemm fil-fatt kemm Jay Greg ta' Hamlu Spartans kif ukoll l-attakkant prolifiku żagħżugħ ta' Hibernians Jurgen de Gabriele, jew vera sejker. Eżatt, eżatt.
Naraw tim ta' St. Andrews li verament edin kompatti tista' tgħid issa trasformaw iktar luhom għal ħamsa fuq wara fejn b'dan il-gow vantaġġ qed jippruvaw jillimitaw ħafna iktar l-ispazji edin iktar għal ħamsa erba' wieħed fejn f'nofs il-ground imbagħad qed ikun hemm il-plejer tista' tgħid il-captain li jmexxi ħafna minn dan it-tim huwa verament plejer eżemplari wkoll għal dawn il-diversi żgħażagħ li hemm qed nirreferi għal Joseph Farrugia flimkien ma' Belasevic hemmhekk fejn huma wkoll qed jibbilanċjaw f'dan id-dipartiment huma l-plejers li qed iżommu bej id-difiża. U l-attak ta' tim ta' St. Andrews. Biex imbagħad fuq il-linji Aiden Friggier qed jagħmel ħafna xolut li qed jagħmel ħafna ġirijiet qed jistreċċjaw l-avversari kif ukoll kapazz li ħafna drabi qed ikunu wkoll fejn Kesinovic hemmhekk qed ikunu verament utli b'dak kollu li qed jagħmlu u s'issa qed naraw it-tim ta' St. Andrews qed jilqek tal-avversari però attenti wkoll kull darba bil-tranzizzjoni pożittiva tagħhom qed ikunu porkolużi wkoll fil-difiża Beltija. Mirana l-banki ta' sostituti ovvjament sodisfazzjon għal Doncic. Ħabu minnaħa l-oħra xifti tal-pressjoni fuq il-Banka Valletta Mirana. Iva Rodni, intant Danilo Doncic kontent bil-prestazzjoni sissa tal-players tiegħu ħeġġom biex jattakkaw l-ispazji kif rajnihom jagħmlu diversi drabi. Minnaħa tal-bankina ta' Valletta pjuttost. Attenzjoni, ballun f'sajluk. Montebello kompli Mirana. Pjuttost kwieti f'dan il-ħin ftit ilu saħan sitra anka il-coach Paolo Zammit kien jinsab bil-qeda jitkellem l-istaff tekniku tiegħu forsi naraw nistennew x'għad tkun ir-reazzjoni ta' tim ta' Valletta. Ta' min jirrimarka li mal-gowl Danilo Doncic mill-ewwel ħares lejn il-goalkeeper Zazuh ta' taħt il-21 sena anka Jake Gallia biex Palma seta jindikalu ikun moħu għemma li xissa ovvjament meta jinsabu għet gol minn taħt it-tim ta' Valletta l-attakkanti tiegħu se jkunu qegħdin propju jippruvaw jibbombardjaw il-lasta. Sissa f'dan l-10 minuti ma tantx rajna reazzjoni minnaħa ta' Valletta.